F'Malta et tiltaq għal 85 konferenza annwali tal-Assoċjazzjoni Dinija tal-Investigaturi li hija l-Assoċjazzjoni Ewlenija li t-t-rapprezenta l investigaturi privati u l dawk li jaħdmu fis-settur tas-sigurtà personali. Fost l-iktar relevanti għal Malta l-Assoċjazzjoni se tippremja lil Kenneth De Martino għat-twaqqif tas-sistema tal-Gwardjani Lokali. id f'dan is L-Assoċjazzjoni Dinija tal investigatori illi tħaddan membri minn madwar 70 pajis fid-dinja qed tiltaq f'pajjiżna għalla annwali. Il-membri tal-Assoċjazzjoni huma investigaturi privati, persuni li jaħdmu fil-qasam tas-sigurtà privata, eks membri tal-Korp tal-Pulizija jew l-Armata kif ukoll esperti irtirati tal-armi. Il-president ta' l-Assoċjazzjoni, Rashid Ali Malik, spiega lil -favorite lil Ija kbira, li l-Favorite News li l-Assoċjazzjoni hija kbira b'membri li għandhom esperjenza kbira. A lot of us are ex-police people. Uh, I myself am an ex-military man. Uh, there are ex-people uh, people who belong to the uh, investigating agencies. Uh, the governments are also our clients. Many, many, many of our members have different governments uh, as their clients. Uh, they have a project going in far-off place, like in pakistan, and the government will say, that, can you look after our people when they are there? because they want security. Um, these days, any, any company which wants to do business with another company wants to know about the other company. so suddenly you realize that we are in that company. we are in that country. and they come to us and they say, uh, we are opening up a business, let's say in pakistan. and they'll come to me and they'll say, can you tell us about the people who are going to form this business in Pakistan? Tkellimna wkoll kol ma Herman Kaminski li huwa il-moħ wara il-konferenza. Għalli l-assoċjazzjoni is-servi kol biex imprenditori ekonomiċi per ta' investigazzjoni mil-membri jakwistaw informazzjoni sensittiva fuq l-attività ekonomika f'pajjiż ieħor. Today is very important to get information about investors before you start to deal with them. because it's not very easy for you when you're based, for example, in malta. you don't know how is the procedure, let's say, in asia, in india, in singapore. so this is very important that you know with whom you're dealing with. i've been to many, many meetings of the chamber myself. i'm a member of the chamber in malta. and i know, i mean, just in the next couple of days, we will have a meeting about uh, franchise systems, where they're going to promote franchise systems. again, you need to know with whom you're dealing with. What is this person going to do with your, with your branding? Especially nowadays, where the economy, there are a lot of companies, they have problems. Il-konferenza qed tkun indirizzata minn esperti legali u esponenti fil-forensika lokali u internazzjonali u ser jiddiskutu għatta temi legali u il kriminologija fl aħħar tal-konferenza l-Assoċjazzjoni ser premja lil Kenneth De Martino bil-premju ħal libset għal din is-sena. Il-premju ser jingħata b'rikonoxximent ta' twaqif ta' servizz tal-gwardjani lokali f'pajjiżna.